Etesiro arrangiamente bis il-Maltin li nsabu barra mill-pajjiż jistgħu jiġu lura Malta u jivvutaw fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-Air Malta qed tipprovdi biljetti bir-ritorn għal prezz ta' 35 euro għal persuni eleġibbli biex jivvutaw fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Irriserva l-biljetti tiegħek bil-liċempel fuq 2599-1230. Dawk li jiġu bl-Air Malta jistgħu wkoll jażlu li jivvutaw is-sibt 17 ta' Mejju jekk ikunu applikaw għall-Advance Voting sa nhar il-ġimgħa 16 ta' Mejju. Għal aktar informazzjoni ibgħat email fuq flights@partitlaburista.org jew ċempel l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq free phone 800 72 202.